F'dil-Eukaristija sissieħ nċelebraw fl-imkien f'din id-dar ta' Marija se nofruha b'suffraġġju għall-erwieħ tal-familja Rodriguez.
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Matul dawn il-jiem esissi qegħdin nimxu fin-novena ta' Pentekoste, llum huwa t-tieni jum tan-novena lill-Ispiritu Santu, nħejju ruħna l-miġja tal-Ispiritu Qaddis. Isna bħal ċenaklu hawnhekk miġburin madwar Marija, nitolbu l-Mulej jimlina b'din il-qawwa tal-imħabba tiegħu fil-qalb tagħna. L-Ispiritu Santu eżistijej u l-imħabba tagħha msawba fil-qlubna, mhix li nafu b'moħħna li aħna maħbubin imma l-konvinzjoni tal-qalb li l-Ispiritu jagħtina. U meta nagħmlu din l-esperjenza profonda f'qalbna, inħobbu l-xulxin mhux bil-qawwa tagħna imma bil-qawwa tagħha. Denna li għamilna nsara, mhux nagħmel jien imma Alla x'jagħmel fija. Ejjew nitolbu f'din l-Ewkaristija id-don tal-Ispiritu Qaddis illi jiġi jagħti l-qawwa u jfejjaq iż-żwieġ tagħna, l-familji tagħna, il-uliedna, mill-mar tagħna, il-Knisja tagħna, is-saċerdoti tagħna. Nitolbu mill-qalb, ejja Spiritu Santu, ejja bl-interċessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija, l-arusa maħbuba tiegħek. Biex nilqu dan id-don, nitolbu l-Mulej ukoll maħfra għan-nuqqasijiet tagħna. Missier Ħanina ħfrinna drabi meta ma kenniex il-fiduċja ta' ulied u minflok f'dajnik garrejna. Mulej ħnina. Mulej Ġesu nitolbuk maħfra meta ma ħallenix lilek tkun is-sit u s-salvatur tagħna u pruvajna nsalvaw lil nfusna bil-qawwa tagħna. Kristu ħnina. Spiritu Santu Alla nitolbuk maħfra għal dawk il-momenti meta rreżistejna il-ħidma tiegħek ġewwa fina, meta ma tlabnikx, meta ma konniex konxi tal-preżenza ħajja tiegħek fina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li bentijek qabel ma tela fis-sema, oġbu jwiet l-Ispiritu Santu lill-Apostli. Għamel kif huma rċevew kull xorta ta' doni ħalli jxerdu t-talim tas-sema, hekk ukoll aħna nirċievu minn għandek id-don tal-Ispiritu Qaddis tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li jgħadda ftit ta' żmien f'Antjokja, Pawlu telaq u qagħed idur minn post tal-ieħor fl-art tal-Galazja u l-Friġja. Iwettak id-dixxiepli kollha. Wieħed ludi mill-Lixandra jismu Apollo wasal Efesu. Kien raġel jinqala biex jitkellem u għaref fl-Iskrittura. Kien mallem fit-trek tal-Mulej u kien jitkellem b'ħeġġa kbira u jgħallem fuq Ġesu għat li kien jaf biss bil-Magħmudija ta' Ġwanni. Dan beda jitkellem bi klubija kbira fis-sinagoga. Priscilla u Aquilla semoħ, ħaduh magħhom u fissrulu it-trek ta' Alla iktar bir-rekka. Billi juried imur l-Akajja, l-aħwa għamlulu l-qalb u kitbu lid-dixxiepli biex jilquh. Meta wasal hemm bis-saħħa tal-grazzja li kellu, kien ta' għajnuna kbira għal dawk li kienu emnu. U bil-qawwa kollha kien jagħlaq ħalk il-lut quddiem kulħadd billi jurihom mill-Iskrittura li Ġesu u l-Messija. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien, Alla is-Sultan tal-art kollha. Popli kollha ċabċu idejkom għajtu bleħen ta' ferħ il-Alla, għax il-Mulej iloli u tal-biża' Sultan kbir fuq l-art kollha. Alla s-Sultan tal-art kollha. Għax Alla s-Sultan tal-art kollha
għannulu bis-sena għanja sabiħa, isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu, Alla is-Sultan tal-art kollha. Jinġemgħu il-kbarat tal-popli mal-poplu tal-Alla ta' Abram, għax ta' Alla huma il-kapijiet tal-art u floli fuq kulħadd, Alla is-Sultan tal-art kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħlixt minant li missier u ġejt fid-dinja, se nerġa' nħalli d-dinja u immur għand il-missier. Alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom, kull ma titolbu lill-missieri f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi. Itolbu u taqalaw biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan ittulkom bit-tixbijat. Għattasal sija meta ma nkellimkomx aktar bit-tixbijat, imma bil-miftuħ inħabbrilkom dwar il-missier. Dakinhar intom titolbu f'ismi u ma ngħidilkomx li jiena nitlob lill-missier għalikom, għax il-missier stess iħobbkom, billi jintom ħabbejtu lili u emmintu li jiena ġej minant Alla. Ħriġt minant il-missier u ġejt fid-dinja. Se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-missier. Il-kelma tal-mulej. Missier ħanin infaħruk u nirringrazzjawk li ġbartna fl-imkien u f'isem ibnek Ġesu u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu nitolbuk Pa biex inti tisma' it-talb tagħna. Nitolbuk Pa l-Knisja mxerda mad-dinja kollha, mu speċjali għal dawk ulidek li huma persegwitati għaliex jemmnu f'ibnek Ġesu. Iqaf mal-martri ta' żminijietna. Għamel li l-martirju tagħhom ikun sejħa biex aħna ngħixu l-fidi tagħna b'mod radikali. Farraġ il-ħutna martri u l-familjari tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk mulej Ġesu għall-Knisja għar-rajja tagħha, għall-isfijiet tagħna, għall-isqof Anton, l-isqof Joseph Galja Kurmi, l-isqof Ċar Xikluna illum fjum twelidu, birek l-isfijiet tagħna u għatihom il-grazzja tal-Ispirtu tiegħek bid-doni kollha meħtieġa biex jarfu jmexxuna fit-triq tal-qdusija. Nitolbu. Nitolbuk mulej għall-emigranti kollha, kemm dawk li huma fostna u kemm l-emigranti tagħna li marru f'pajjiżi oħrajn. Iqaf magħhom, iftħilna qalbna għalihom. Nitolbu. Nofrulek mulej il-daw kollha li għaddejjin minn żmien ibes fil-mart tagħhom, żmien ibes fiż-żwieġ u l-familja, dawk li jinsabu l-ħabs, dawk li huma vittma ta' xi reat kriminali, dawk li tilfu x-xogħol jew għandhom problemi serji finanzjarji, dawk li tilfu l-iskop ta' ħajjithom, dawk li għaddejjin minn xi trauma fil-ħajja tagħhom. Nitolbuk mulej, ibgħat l-Ispirtu tiegħek fuqhom, ġib il-fejqan fil-qalb ta' dawn ħutna. Nitolbu. Mulej nitolbuk għal kull min għandu bżonn jaħfer f'dan iż-żmien fil-ħajja tiegħu. Sawwab l-Ispirtu tiegħek fuq il-weġġat tal-ħajja tagħna. Atina l-grazzja tal-maħfra, wettaq fina dan il-miraklu, anka meta fina jidher li impossibbli.
Għax fejn hemm il-maħfra tiegħek biss insibu l-paċi fil-qalb tagħna. Nitolbu. Sawwab fuqna l-karizmi tal-Ispirtu Santu ħalli nkunu nistgħu nevanġelizzaw bil-qawwa tal-Ispirtu u nxandru l-imħabba u l-ħnina ta' Ġesu lil kulħadd. Nitolbu. Aziza Marjomna, fil-qalb tiegħek u fit-talb ta' San Ġusepp nafdaw lil nfusna, il-familji u s-saċerdoti tagħna u x-xewqat ta' qalbna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Dan kollu pani tolbuh bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qed nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbit li qed nofrulek, frott ta' dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tal-ħajja. Il-qana mulej Alla tagħna li unidma qudiemek, għamli jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li aħna qegħdin nofrulek. Naddafni mulej mill-ħażen tiegħi u dnub tiegħi nitolbok eħlisni minnu. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla il-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u wilqa s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, ejjew nerfgħu qlubna l fuq u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irodulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fidi qawwija nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smawitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti walajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm tibnek il-Għażiż u Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li kla Ġesu ħall-kalċi, reġġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Misteru tal-fidi, inħabru l-mowt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mowt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tan Anton, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqadsum Malla u Omna Marija, żewġa San Giuseppe, l-Apostli, San Franġisk, Santa Clara, u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-beberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Min qalbna nitolbu t-talba li tagħna Ġesu, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, fi qlubna, fil-familji tagħna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li qed l-Apostli, inħallilkom islim natikom islim tiegħi. Tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu hija dejjem magħkom. Min qalbkom għatu l-paċi xulxin. Ħaruf talla danu Ġesu, il-ħaruf talla li neħħa dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li laqti sema u l-ard, Alla kbir mulej dal-għaloli, Sultan qawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Għaddis qawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjieba, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, Sinaqraw silta mill-ktib tal-Atti tal-Apostli illi tista' tanimana f'dan il-jum tan-novena għal Pentekoste bit-tema li l-indifferenza titbiddel f'ħeġġa u solidarjetà fil-ħajja nisranija tagħna. Fl-Atti tal-Apostli nsibu miktub hekk: imma Pietru u Ġwanni weġbuhom, ejdulna intom jekk sewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla, għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Imbagħad reġgħu ħadduhom u telquhom għaliex minħabba l-poplu marfux kif jaqbdu jikkastigawhom, għax kulħadd kien qiegħed jagħti glorja lil Alla għal dak li ġara. Qed issir kampanja ta' ġbir ta' priserv u oġġetti għall-ikel fil-familji fil-bżonn tkun ħaġa sabiħa li anke matul dan iż-żmien nikkontribwixxu għaliha. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li ibnek ordnanna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswinna ħanikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom
Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ġbar